Il-Pulizija tal-Immigrazzjoni fl-aħħar jiem bdiet is-sorveljanza tagħha fil-Ħamrun fejn bdiet tagħmel qatt ta' spezzjonijiet simili għal dawk li qed isiru fil-Marsa. F'dawn l-ispezzjonijiet, il-Pulizija qed iżżomm persuni li jkunu qed jgħixu f'pajjiżna b'mod irregolari jew li jkunu qegħdin jitlajjaw għax-xogħol mingħajr permess tax-xogħol. Dan qed isir bis-saħħa tal-poteri li nataw il-Pulizija permezz ta' żewġ bylaws li għaddew il-Kunsilli tal-Ħamrun u l-Marsa. Ix-xogħol kollu f'dawn il-lokalitajiet qed isir bl-assistenza tal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit. L-assistent kummissarju Nezren Grishti, responsabbli mill-RIU, qal li apparti karozza ta' ronda ta' kuljum qed jiddedika karozza tal-Pulizija 24 sija kuljum fil-Marsa biss. Ir-rondi jirdupjaw f'ħinijiet oħra tal-ġurnata. Wara ċertu ħinijiet li aħna darinna jew stabbilixxejna li jista' jkun hemm iktar inkwiet fihom, qed ikollna il-riżorsi tagħna qed jirdupjaw. Però nista' ngħid illi qed nimmonitorjaw dawn il-żewġ irħula kemm il-Marsa u kemm il-Ħamrun. Il-ħidma f'dawn il-lokalitajiet qed wassal sabiex jinġabru nies mill-lokalitajiet oħra. F'każijiet partikolari persuna li tinġabar mill-lokalità qed wassal biex jinġabru aktar persuni li jgħixu flimkien. Is-Supredendent Joe Hersey li jmexxi l-assess tal-Ħamrun u l-Marsa spjega li l-ispezzjonijiet qed isiru fuq kull persuna li tista' tidher suspettuża irrelevanti in-nazzjonalità tagħha. Barranin immigranti u le qed huwa l-obbligu tal-Pulizija li naraw li daw edinaw legali, x'jista' jkunu ġejjin mill-Italja pereżempju, dawk li ma jistgħux joqogħdu iktar minn 3 xhur. Però checks isiru mhux biss fuq dawk ta' karroġġjon skura, fuq nies oħra wkoll. Il-Pulizija qed jagħmlu għatt ta' spezzjonijiet oħra fosthom fuq sewwieqa ta' karozzi u oħrajn għall-arrieda f'kull tip ta' ħanut fiż-żewġ lokalitajiet. Naraw min huma licensees, nġibu kopja tal-permess bħal-matlek biex ikollna records ta' x'permessi għandu l-ħanut. Ovvjament jekk hu ħanut tal-wines and spirits, jekk ma jkunx hemm il-licensi preżenti, irid ikun hemm substitute, qed naċċertaw li da substitute tkun hemm fejn ma jkunx hemm qed inġibuhom mal-qorti. Is-Supredendent Hersey qal li għall-ewwel darba l-Assa tal-Marsa għandha spettura għalija biss. Dan fil-waqt li l-ħidma tal-Pulizija diġà bdiet tidher evidenti il-pjazza tal-Ħamrun. Però pereżempju kien hemm żminijiet fil-passat li fil-pjazza fejn ingħaw fil-għaxija ma stajx tinżel għat-tip ta' nies ikun hemm. Jekk tiġi llum il-ġurnata sansitra anki tfal li jkunu jilagħbu l-futbol u familji. Ir-Rapid Intervention Unit iżżiedet is-sorveljanza wkoll f'lokalitajiet oħra li qed jitqisu bħala problematiċi. Hemm bżonn li nżidu sorveljanza il-patrols tagħna aktar fil-toroq. Fil-fatt li nista' ngħid dawn l-aħħar xhur żidna żewġ vetturi oħra f'kull shift. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li fil-ġimgħat li ġejjin se tiżdied il-forza ta' taqsimiet oħra f'dawn il-lokalitajiet fosthom dik tal-Administrative Law Enforcement l-ALE li se jibdew jagħmlu r-rondi tagħhom.